It-tnejn li ġej se tinstema' l-ewwel kawża quddiem il-Qorti tal-Kummerċ li se tibda tisma' kawżi kummerċjali li sa ftit tal-ġimgħat ilu kienu qed jinstemaw fil-Qorti Ċivili. Il-qorti li se tkun magħmula minn żewġ imħallfin bdiet tiffunzjona fid-9 ta' April u diġà bdiet tarbel il-kawżi. B'kollox hemm madwar 100 kawża pendenti li kienu qed jinstemaw quddiem il-Qorti tal-Primawla Ċivili u issa se jiġu trasferiti quddiem il-Qorti tal-Kummerċ. Qorti li se tkun qed tisma' kawżi ta' kwistjonijiet li joħorġu mill-liġi tal-kumpanija, kif spjega Emanuel Xrieħa, Reġistratur tal-Qrati Ċivili u Tribunal. Issa normalment dawn ikunu jew ikollok kumpanija li ma tkunx għada qed tħallas id-debiti tagħha u allura tkun qiegħda fi stat ta' falliment u allura dik hija kwistjoni proċedura li toħroġ minn din liġi. Allura avukat jaf illi għandu jippreżenta quddiem is-sezzjoni tal-kummerċ. Kien f'Ġunju li għadda li beda proċess ta' konsultazzjoni biex titwaqqaf il-Qorti tal-Kummerċ, pass li ntlaqa b'mod pożittiv hekk kif kien ilu jinħass il-bżonn ta' qorti speċjalizzata biex tisma' każijiet ta' natura kummerċjali. Waqqaf working party biex jirċievi il-feedback, irċieva feedback minant il-Kamra tal-Avukati, minant il-Ġudikatura u l-Amministrazzjoni tal-Qorti, irċieva feedback ukoll minn ex imħallef u anka minn avukati. Dal-working party analizza din il-feedback li rċieva. Is-Sur Xrieħa spjega li bilan li tkun aktar effiċjenti fil-Qorti tal-Kummerċ avukat għandu l-possibilità li jippreżenta rikors b'mod elettroniku. Fil-passat, il-Qorti tal-Kummerċ kienet fil-Qrati ta' Malta, madankollu din twaqfet fl-1995 u dan minħabba kwistjonijiet ta' ġurisdizzjoni. Il-Ministru Owen Bonnici qal li t-twaqqif ta' din il-qorti kien pass importanti fir-riforma tal-ġustizzja li jserraħ moħħ l-investituri minn proċess effiċjenti.